Għal-mistoqsija parlamentari tad-deputat Laburista Anthony Giusdecelis, il-Ministru għall-Edukazzjoni Dolores Cristina qalet li total ta' 433 student universitarju ma komplewx bl-istudji tagħhom. Minn dan l-ammont irid jitnaqqas dawk l-istudenti li għaddew mir-resits. L-akbar ammont ta' studenti li ma komplewx bil-kors tagħhom ġejjin mill-Fakultà tal-Ekonomija u l-Accounts, total ta' 66 student. Bejn il-Fakultà tal-Arti u dik tal-Edukazzjoni, il-fuq minn 100 student waqfu mill-kors tagħhom. Kien hemm ukoll mal-40 student fil-kors tal-Liġi li ma komplewx bil-kors tagħhom. L-istess għamlu 11 student mill-Fakultà tal-ITC u 18 mill-Istitut tal-Istudji Kriminali. Din is-sitwazzjoni inkwetanti ta' studenti li għal xi raġuni oħra jieqfu mill-istudji tagħhom mhix qiegħda fl-università biss. Fil-fatt fix-xhur li għaddew fil-Parlament kien sar magħruf li fl-aħħar 10 snin 5500 student ma komplewx kors illi kienu bdew fl-MCAST. Dan minn barra 13% tal-istudenti li bejn is-sena 2006 u s-sena 2010 daħlu l-Junior College illi wkoll ma temmewx l-istudji tagħhom.